Problema fundamentali fih dan l-Unjoni Ewropea hija d-differenzi ekonomiċi li baqgħu jikbru minkejja li l-Unjoni għandha lan ewlieni li tqarreb l-ekonomiji lejn xulxin. Sostna dan il-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Alfred Sant mal-Kumitat Ekonomiku. Sant qal li d-differenzi ekonomiċi juru li għad m'hemmx mekkaniżmi li jnaqsu d-differenzi bejn it-tramuntana u n-nofsinhar tal-Ewropa. Sant saħaq li l-konsegwenzi soċjali tar-rakkomandazzjonijiet speċifiċi qed ikunu injorati. Irrimarka kif ħafna pajjiżi ma rnexxilhomx jagħmlu impatt fil-ġlieda kontra l-qatt filwaqt li r-rati ta' tkabbir fiż-żona euro għadhom baxxi. Dan għax ir-rakkomandazzjonijiet għal kull pajjiż ma jkunux implementati jew ikunu implementati partijiet minnhom biss. Sant sostna li wasal iż-żmien li jkun analizzat l-impatt tar-rakkomandazzjoni speċifiċi biex ikunu aċċettati iktar bħala għodda tippjanar. Il-membru parlamentari Ewropew Marlene Mizzi esprimiet id-diżappunt tagħha għal mod kif żvolġiet il-laqgħa ta' nhar it-Tnejn tal-Kunsill tal-Ġustizzja u l-Affarijiet Interni. Dan f'dibattitu parlamentari fi Brussell dwar il-miżuri li jittrattaw il-kriżi tal-migrazzjoni tar-refuġjati li preżenti għalih kien hemm il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea u l-Ministru tal-Lussemburgu għall-Immigrazzjoni u l-Ażil. Irrimarkat kif stati membri qed jerġgħu jintroduċu kontrolli fil-fruntieri, jeddu l-żona Schengen u jitfgħu dubji fuq il-prinċipju ta' moviment liberu. Sostniet li l-Ewropa trid taqqat il-forzi tagħha u flimkien ma' msieħba internazzjonali tipprovdi reazzjoni globali li tiffoka fuq kif se tissolva l-problema tal-vjolenza fil-Libja, Sirja, l-Lvant Nofsani u r-reġjun tal-madwar. Mizzi insistiet għal azzjoni kuraġġuża bbażata fuq is-solidarjetà mill-istati membri kollha u biex mill-paroli l-Ewropa tgħaddi għall-azzjoni.